Is-servizz pubbliku ħabbar li minn nhar it-tnejn se jissaħħu b'mod strutturat il-prattiki tar-reduced hours, il-flexi time, il-flexi week u r-remote working. Dan tħabbar mill-kap tas-servizz pubbliku Tony Sultana wara konsultazzjoni wiesa ma' uffiċjali fit-tmexxija u mal-unions. Is-sistema tar-reduced hours ġiet emendata għal aktar flessibilità b'tali mod li uffiċjali pubbliċi jistgħu japplikaw biex jaħdmu sigħat imnaqsa mingħajr ħtieġa ta' kriterji ta' eliġibilità fejn ix-xogħol u l-prijoritajiet jippermettu. Barra minn hekk se tiddaħħal il-prattika tal-flexi time li permezz tagħha uffiċjali pubbliċi jistgħu jitolbu li jirranġaw il-ħinijiet tax-xogħol tagħhom sa setgħin qabel jew wara l-ħinijiet stabbiliti. Is-servizz pubbliku se jadottaw ukoll il-kunċett tal-flexi week. Permezz tiegħu uffiċjali pubbliċi jistgħu jitolbu li jqasmu l-40 sigħa ta' xogħol fuq 4 jew 6 ijiem fil-ġimgħa. Ir-remote working qed jiġi strutturat b'mod li uffiċjali pubbliċi jistgħu jibbenefikaw minn kwalunkwe sigħat ta' xogħol remote fuq kriterji family friendly. Dan se jassorbi l-arranġamenti eżistenti tat-telework. Jista' jintalab li sa 20% tas-sigħat tax-xogħol jinħadmu b'mod remot mingħajr ħtieġa ta' eliġibilità. Dan it-tibdil jidħol fis-seħħ mit-tnejn li ġej, perjodu ta' tranzizzjoni sal-15 ta' Ġunju. Din hija l-ewwel fażi tal-proċess ta' modernizzar tas-servizz pubbliku. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni qal li b'dan it-tibdil is-servizz pubbliku qed jagħti lill-uffiċjal pubbliku aktar flessibilità b'inqas burokrazija, b'mod responsabbli, strutturat u effiċjenti. B'hekk isir impjegatur aktar eżemplari bl-aktar prattiki relevanti li jwasslu għal bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol f'pajjiżna.